imma aħna mhux dejjem narfuha din il-preżenza tal-Alla f'ħajjitna. Ħafna drabi nkunu rridu malajr li hu jisma' dak li qed ngħidulu aħna. Imma hu jaf x'inhu l-aħjar għalina. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna. Ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrilna mulej ta' kemm ma nafdawkx biżżejjed f'ħajjitna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrilna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek ma nħalluwiex tħeġġiġna u tmexxina. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej ta' kemm il-darba aħna warrabna dak li hu l-aħjar għalina għax ħsibna li hu l-aħjar għalina kif jidrilna aħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fi ħniena tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna qamet u marret quddiem il-mulej u l-qassis Eli kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ħdejn it-tarġa tal-bib tat-tempju tal-mulej. Anna kellha qalba kollha mrar u bdiet titlob lill-mulej u tibki ħafna. Għamlet wegħda u qalet: Mulej tal-eżerċti, jekk inti tħares lejn l-hemm tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fija u ma twarrabx il-qaddejja tiegħek u tagħtiha tifel, hija tagħtih lill-mulej il-jum kollha ta' ħajtu u minn fuq rasu ma jgħaddix il-mus. Dammet titlob ħafna quddiem il-mulej u Eli kienet ħares lejn fomma. Anna kienet titkellem f'qalba, xuftejha biss kienu jitħarku u leħinha ma kienx jinstama'. Għalhekk Eli ħasibha fis-sakra u qalilha: Kemm se ddum fis-sakra, eħles mill-inbit li għandek fuqek. Anna wieġbet: Le, Sidi, jien ma rab qalb muġuha u ma xrobx l-anbit u lanqas xorb ieħor li jsakkar, imma qiegħed niftaħ qalbi quddiem il-mulej. La tqis il-qaddejja tiegħek mara ħażina, s'issa tkellimt bil-kotra ta' emmi u n-niket tiegħi. Eli wieġeb: Mur bisliem, Alla ta' Iżrael sama t-talba tiegħek u jagħtik kull ma tlabtu. U wieġbet: Jalla l-qaddejja tiegħek issib ħniena f'għajnejk. Il-mara qabdet triqta, kielet u wiċċha ma baqax bħal qabel. L-għada filgħodu bakru u marru jadoraw il-mulej u telqu rula lejn darhom f'Rama. Mbagħad Elkana ara fil-martu u l-mulej ftakar fiha u tqalet u meta wasal żmienha wildet ibn u semmietu Samwel għaliex kif qalet hi tlabtu lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: Ferħet qalbi bil-mulej. Flimkien: Ferħet qalbi fil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej, intrefet rasi fil-mulej. Iddieħak f'ommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien: Ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħows imkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u tbielet il-mara b'ħafna tfal. Flimkien: Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej jifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jgħolli wkoll. Flimkien: Ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjer jarfgħu mill-miżbla u jqiegħdu mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Flimkien: Ferħet qalbi bil-mulej.
Ismaw il-kelma ta' Alla, mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħalma kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnaw u qagħad jgħallem. In-nies baqgħu misteġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjad u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex taqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu ikkmandah iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu l-xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta sal l-ispirti ħżiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-istorja ta' Anna li smajna fl-ewwel qari mill-ktieb ta' Samwel hija storja ta' ħafna minna. Anna marret quddiem il-mulej bluġieħ ta' qalba, ma kellix tfal. Mhux taqet li jkollha tfal. Dak iż-żmien aktar millum mara li ma jkollix tfal kienet donnu għandha saħta magħmul. Mhijiex magħrufa quddiem Alla, u allura iktar kienet tħossa li ma kellix tfal. U bdiet tibki u titlob. U għamlet weda quddiem Alla li jekk ikollha tifel il-ħajtu kollha tkun mogħtija lil Alla. Għalhekk għedtilkom li l-istorja tagħna ħafna drabi hija l-istorja tagħna. Meta mmorru bluġieħ ta' qalbna quddiem il-mulej għal raġuni jew oħra, imbagħad irħinna nagħmlu l-wedi. Ma rridx ngħid li dan mhumiex tajjeb. Ma rridx ngħid li aħna m'għandux ikollna fiduċja f'Alla u nersqu quddiemu fil-luġieħ tagħna. Imma noqdu attenti. Ma nistgħux nixtru lil Alla l-imbierek bil-wedi tagħna. Alla jaraf l-uġieħ tagħna. Alla jħoss l-uġieħ tagħna. U jenna, imma isma' din, mhux dejjem jagħtina dak li aħna minn għalina huwa tajjeb għalina. Għax Alla l-imbierek jaf aħjar minn hekk. U jagħtina żgur dak li hu l-aħjar. U inti tista' tgħidli imma kif dak l-aħjar li jiena nibqa' f'sodda marit, u inti tgħidli jiena dak l-aħjar meta għandi l-żewġ il-marti tinkwetani, u tant ċirkostanzi oħra ta' ħajjitna. Imma dan l-aħjar, u allura tirrabja quddiem Alla. Imma Alla jaf x'inhu l-aħjar. U din iridu nkunu żguri minnha. Għalhekk li jibqalna aħna li nintelqu aktar f'idejh b'fiduċja sħiħa. Kif għamlet Anna. U Anna semaħħa. Għaliex il-kelma ta' Alla hija kelma ta' seta' kif rajna fil-Vanġelu tal-lum. Mhijiex kelma bħal tal-kittieba u l-Fariżej. X'kienet ħażina il-kelma tal-kittieba u l-Fariżej? Il-kelma tal-kittieba u l-Fariżej kienet kelma li tikkwota l-Iskrittura imma ma tgħix dak li tikkwota. U għalhekk kienet kelma li ma tagħmilx dak li tkun qed tgħid.
Walek Ġesu illum wera lilu nnifsu li l-kelma tiegħu hija kelma ta' fejqan. F'dak li mxajtan, f'dak li kellu l-ispirtu ħażin. Fejqu. Għax il-kelma ta' Ġesu hija kelma li tfejjaq il-qalb, tfejjaq il-moħħ, tagħti dinjità lil kull bniedem. U aħna rridu narfuha din il-kelma. Irridu ngħixuha din il-kelma ta' seta ta' Ġesu. Kont se ngħid nibilgħuha u naħseb indunajtu li kont se ngħid nibilgħuha il-kelma ta' Ġesu. Imma tajjeb ukoll li tgħid tiblaħħa fis-sens tniżżilha fik, tagħmilha biċċa minnek. Għax hija kelma li tfejjaq. Kelma li tagħti dinjità. Kelma li lil-Anna fl-ewwel qari għamlitha Kelma li taraf x'inhu tajjeb l-aħjar għal kull bniedem, għal kull persuna. Ejjew nkollna aktar fiduċja fil-kelma ta' Alla li nbierek. Nersqu lejh. Mhux bil-wedijiet biex nagħmlu bħal donnu xi negozju miegħu. Imma nersqu lejn Alla bil-fiduċja, bil-fidi tagħna kollha fih. Impoġġu f'riġlej l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna u t-talb tagħna għall-Knisja mulej biex issa li għaddiet ukoll dan l-eżerċizzju ta' sinodalità il-Papa sejjaħ il-Kardinali miegħu biex flimkien jitkellmu, jiddiskutu, ħajaraw il-missjoni tal-Knisja kif tista' timxi l-qudiem fid-dinja tal-lum, ibqa' tiegħha dan id-dawl u din il-ħeġġa il-Knisja tiegħek mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-paċi fid-dinja donnu dejjem aktar titbiet u aħna nibqgħu nitolbu. Għati il-paċi lid-dinja mulej. Tħalli l-ħadd fis-supervja tiegħu ikisser, ifarrak l-armonija bejn il-ġnus. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull minu batut mulej biex jaraf li l-kelma tiegħek hija kelma li tfejjaq, kelma li tqawwi, kelma li tagħti kuraġġ, kelma li tagħti dinjità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies tagħna mejtin biex issa li daħlu fil-ħajja ta' dejjem igawduk fid-dawl ta' dejjem mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex nitolbuk bil-ħeġġa, nersqu qudiemek bl-uġigħ tagħna kollu, imma nifhmu li int se tagħtina l-aħjar mhux dak li f'moħħna u f'qalbna jidher li hu tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li qegħdin nitolbu. Ħallina nikbru fil-fiduċja tagħna fik li int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna
Ikun joġġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq nerfa'hom lejn il-mulej. u niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fih intoġbok kollox iġġedded u lilna l-koll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu. Għax għad li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu u b'demmu li xerret fuq is-salib qaqqad fis-sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk inti ollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو في كريستو jenata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Ħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħwa. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti tġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla.
qiegħda twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tana Ġesu li rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u wereq l-araq tad-demm. B'sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija
il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu, għafrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tini misteru minn tadbatija, meta s-sinu tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru tal-batija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa
imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija
il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu, li twilet għalina mrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu, li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwarina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li titint kif fis-sema kda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Niftakru fl-eżis tagħna mejtin, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Qazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollu kaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Lavorju. itlob għalina, Dar tad-deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraċ tal-imniktin. itlob għalina, Faraċ tal-migranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mlista minnajl l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rosarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilin għaddija tijak mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha,
miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.